Il-45 miljun euro vouchers mill-Gvern jistgħu jibdew jintefqu mis-7 ta' Ġunju. Dan ħabbru l-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista li kellu l-ħadd filgħodu fejn fost l-oħrajn stqar kif it-tilqim kontra l-COVID-19 u l-kumplament ta' miżuri ta' trażżin jibqgħu kruċjali. Hawn qal il-Gvern se jkompli jagħti l-għajnuna li hemm bżonn biex il-pajjiż jgħaddi minn proċess ta' rkupru b'saħħtu. Fil-jiem li ġejjin se nkunu qegħdin nħabbru kif se jkunu qegħdin jitqasmu l-vouchers imma lan it-target jibqa' illi mis-7 ta' Ġunju dawk il-vouchers 45 miljun euro oħra vouchers, it-tieni skema ta' din il-vouchers se jkunu jistgħu jiġu utilizzati min-nies. Qal kif illum li qegħdin fil-proċess li pajjiżna jirritorna lejn in-normalità u l-previżjoni li pajjiżna jkollu 50,000 persuna qiegħda ma mmaterjalizzatx. Il-Prim Ministru fakkar li dan kien frott id-deċiżjoni li l-Gvern ma jimxix f'politika ta' austerità. Ara x'problemi enormi kien ikollna bħala pajjiż. Kieku 14-il xahar ilu ma ħadniex deċiżjoni strateġika li flok nimxu politika ta' austerità kif għamlu ta' qabilna 11-12 sen ilu f'kriżi ekonomika, mhux ta' saħħa u ekonomika, f'kriżi ekonomika biss. 10 darbiet iġkemm minn dik tal-lum. Li mxew politika ta' austerità, aħna minflok investejna bis-saħħa fin-nies. U l-frott ta' dik id-deċiżjoni qed narawh illum li għandna livell ta' qatt f'pajjiżna li huwa at pre-pandemic levels, jiġifieri kif kien qabel Marzu tas-sena li għaddiet. Dwar il-laqgħa tal-Kabinett fl-Inspire it-tnejn li għadda, il-Prim Ministru stqar kif it-tema soċjali li tant għandu għal qalbu dan il-Gvern hija li jkun preżenti u viċin in-nies. Fakkar li l-Gvern irid jara l-iktar ammont ta' persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol anke permezz tal-istrateġija li qed jimplementa. Qal kif iż-żieda fl-investiment fil-pensjonijiet saħansitra tmur lil hinn mill-wegħda elettorali għaliex dan l-investiment imur mal-prinċipji tal-Partit Laburista li jemmen fruħ soċjali b'saħħitha. Dwar ir-riforma fil-kirjiet ta' qabel l-1995, il-Prim Ministru nnota kif is-soluzzjoni għal kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kienet li jħalli anzjani jinħarġu minn djarhom u jmorru fid-djar tal-anzjani. Filwaqt li nnota l-investimenti pożittivi li qed isiru fid-djar tal-anzjani, Dr. Abela qal li anzjan li għadu jiflaħ jgħix fil-komunità m'għandux ikun sfurzat imur f'dar residenzjali kontra x-xewqa tiegħu minħabba s-sitwazzjoni tal-kirjiet antiki. Il-mexxej Laburista qalu wkoll li l-Gvern tħares lejn investiment li joħloq xogħlijiet ta' kwalità u li jolli l-kwalità ta' ħajja f'Għawdex. Qal kif l-ewwel ta' Ġunju ser ikun game changer għal Għawdex bl-introduzzjoni tal-fast ferry bejn il-belt kapitali ta' pajjiżna u l-gżira ta' Tlet Għoljiet. Dan huwa l-mod ta' kif jaħdem il-Gvern. Li inti ma ġejniex bi problema kif se nsolvu il-problema tal-mollijiet u għadna nikkonfondu biss, poġġejna darba darbtejn tlieta u tlaqna. U fl-ewwel ta' Ġunju se jkollna dan is-servizz li se jkun qiegħed jopera, imma mhux biss għat-turiżmu, se jkun qiegħed operattiv għal tant u tant tawċin li l-mod tagħhom ta' kif se jagħmlu traġitt lejn il-gżira lejn Malta se jiġi faċilitat bil-kbir. Dr. Abela qal li l-Gvern irid jipproteġi l-karatteristiċi ta' Għawdex u jkompli jżid l-investiment fosthom ukoll biex Għawdex issir carbon neutral. Dwar l-isport, il-Prim Ministru Robert Abela stqar kif dan il-Gvern qed jara kif minn dan il-qasam il-Maltin u l-Awċin ikunu jistgħu jagħmlu karriera professjonali. L-isport huwa priorità ewlenija oħra dan il-Gvern. U l-isport f'Malta, l-isport f'Għawdex fejn jien nemmen li mill-isport dal-Gvern għandu joħloq karriera. Li l-isport għandek min jaraħ b'mod rikreattiv imma mbagħad min jaraħ mill-aspett ta' żvilupp ta' karriera. Li inti tkun tista' fuq livell professjonali mid-dixxiplina li tkun tant tal-qalbek toħloq professjoni li minna tista' taħdem, toħloq għajxin għalik innifsek